Il-proposta tan-National Child Trust Fund turi li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Elix Borg qed jaħseb dwar il-futur ta' Malta. Hekk sostna il-ġurnalist Diakono f'artiklu li kiteb fuq l-Avvin Malta fejn sostna li l-pjan tal-Partit Nazzjonalista li joħloq dan il-Fond Nazzjonali qed jitqies bħala waħda mill-aktar proposti interessanti u li jħarsu l-qudiem. Diakono tenna li fl-opinjoni tiegħu din l-idea tħares lilin mill-politika għal terminu qasir. L-iskop ta' dan il-pjan huwa li kull tifel u tifla li jitwildu f'Malta jingħataw kont ta' flus mill-gvern, fond li jikber ma' żmien u li jkun jista' jintuża ġala darba iż-żgħażagħ jalqu l-20 sena. L-anaħħari ta' dan il-fond huwa sabiex jgħin liż-żgħażagħ jibdew il-ħajja adulta billi jkollhom xi ħaġa tal-flus infadla. Diakono kiteb li din il-proposta turi li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Elix Borg qed jaħseb dwar il-futur ta' Malta u mhux biss għall-elezzjoni li jmiss. Fl-artiklu tiegħu Diakono sostna li l-pjan huwa finanzjarjament possibbli. Dan jiswa madwar 22 miljun euro fis-sena li huwa inqas minn dak li l-gvern bħalissa qed jonfoq fuq it-trasport pubbliku b'xejn. Fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' esperti li faħru din l-inizjattiva fosthom Patrick De Battista li huwa analist finanzjarju. Huwa qal li jinsab gburi b'din il-proposta għaliex il-litterizmu finanzjarju hija tingħata importanza fil-qalba tal-aġenda nazzjonali. Matthew Borg li jmexxi negozju huwa personal coach tenna li l-proposta ta' Elix Borg għal Child Trust Fund ta' 5,000 euro għal kull tarbija hija inkoraġġanti. Huwa sostna li dan huwa bidu pożittiv li jaqgħad l-inklużjoni finanzjarja ma' opportunitajiet futuri. Luca Caruana li wkoll huwa coach finanzjarju stqar li l-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista oġbitu immens u tagħti liż-żgħażagħ pedament li jistgħu ikomplu jibnu fuqu.